Minn għada se jkun offrut is-servizz ta' childcare li tfal li għandhom il-ġenituri jaħdmu fil-qasam tas-saħħa dan sabiex il-ħaddiema kollha li jaħdmu f'dan il-qasam ma jkollhomx problema jirrapportaw għax-xogħol f'dan iż-żmien kruċjali. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici spjega kif dan huwa parti mill-pjan li ilu mħejji għal kull eventwalità fid-dawl tat-tifqija tal-virus COVID-19. Huwa spjega kif l-għażla tal-iskola li fiha se jinżammu it-tfal kienet waħda li tagħmel il-ħajja iżjed faċli għal ġenituri li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Se jiftaħ bejn is-7 ta' filgħodu u l-4 ta' flaxija u l-pjan huwa li jekk ikun hemm bżonn nżidu dawn il-ħinijiet u se jkun stabbilit fl-iskola primarja ta' San Ġwan li hija l-eqreb skola jew waħda minn żewġ skejjel qrib ħafna l-isptar Mater Dei. Fl-iskola qed jittieħdu miżuri straordinarji biex ma jkunx hemm periklu ta' trasmissjoni tal-virus bejn it-tfal. Il-miżuri saru fuq rakkomandazzjonijiet tal-esperti tas-saħħa. Hawnhekk qed nitkellmu dwar it-tfal tagħhom stess. U dawn jinkludu li jkun hemm sanitization kuljum tal-klassijiet kollha, ġifieri llum sar l-ewwel sanitization u ħajsir hekk kuljum se jintużaw thermal guns biex wieħed jiċċekkja u jagħmel checking fuq kull tifel u tifla kuljum u se jkun hemm il-provvedimenti kollha ta' dak kollu li jkun hemm bżonn f'termini ta' affarijiet li jilqgħu għal dawn għat-tixrid ta' xi tip ta' virus jew xi mart ieħor. Hekk kif ingħalqu l-iskejjel tfassal grupp ta' ħidma biftehim mal-MUT bilan li jara l-impatt fuq il-kurrikulu. Spjega li ma' żmien se jkunu qed jittieħdu numru ta' deċiżjonijiet skont iċ-ċirkostanzi. Sadattant se jiġu introdotti sistemi ta' tagħlim virtwali u għal studenti primarji u sekondarji se tkun introdotta paġna bir-riżorsi. Nhar it-tnejn minn għada jiġifieri ħajkun hemm website curriculum.gov.mt li se jkun depożitarju ta' ħafna riżorsi u materjal għal kull sena u kull suġġett. Il-Ministru Bonnici fakkar ukoll li minn għada se jibdew 8 korsijiet tat-tagħlim tul il-ħajja bi streaming dirett fuq l-internet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.